Album retrații, Lura Fiz-Zmien, Lura Fiz-Zmien, Pais motivor, Milina fin, Milina fin, Din haptat mea, Plamatrit, Bukem niștit, Imparal ftit, Lier gjada kiz-Zmien, Mildin, Lier gjada kiz-Zmien, Mildin. Wasalna l-aħħar parti tagħna ta' dan il-programm ta' din l-edizzjoni. Bħalma għadtilkom qabel, Margaret se toħodna u tlaqqana ma' persuna ġewwa ħartaxin. Mhuwiex wiċċ ġdid għalina, mhuwiex isem ġdid għalina għat-televjuers tagħna. Żgur illi laqajnihom miegħu drabi oħra. Qed nirreferi għal Ninu Buġejja. Ninu mhuwiex biss bniedem illi jagħmel il-basses, modelli tal-basses, imma kien ukoll bass owner u xufier. Yesterday. Ninu, dejna billi ftaħna u kull ħatra il-forn. Il-forn illi dak li kon jgħidlek ma x-xaraba mhux għandu x'jaqsam, però ħanimxu pass pass u t-telespettaturi tagħna jkunu jafu wkoll. Ninu, tajjeb illi ngħidu il-bidu tal-ħidma tiegħek biex ngħidu hekk minn dokon żgħir kif bdiet. Jiena misri kien bil-forn u jiena twilidt jiġifieri fil-forn dem ħafna sa 26 sena fil-forn naħdem ma' missieri u inqassam il-ħobs. Sewwa. U mbagħad wara qajsu kelli dawk is-26 sena. Missieri xtara x-xaraba anke. U mort bix-xaraba anke għax jiena iktar kont tal-qalbi. Bit-trakkijiet, għax jiena iktar inħobb bit-trakkijiet kont milli nħobb is-sena tal-ħobs, ngħidlek il-verità. Jiġifieri ż-żożija tiegħek inti għamilta nista' ngħidu mal-ħobs. Fil-ħobs, fil-ħobs, fil-ħobs. Dik is-sena tiegħi, ifhimni. Imma mbagħad peress li xtara x-xarabank, missier iktar kont tal-qalbi mort bix-xarabank insomma. Dem 20 sena bix-xarabank. Tajjeb. Għax jiena missieri. Jiena missieri konna nħobbu trakkijiet, trakku xinu, jista' tkun trakk tal-kaxxa, jista' jkun xarabank, u konna nħobbu anke l-karozzi Amerikani. Tajjeb, mela il-bidu tiegħek biex xarabank kien wara 26 sena jiena jgħidu hekk. Wara 26 sena mbagħad bdejt biex xarabank. Ġifieri l-imħabba li jittrakk illi ġielek tibda li inti tkun xufier ta' xarabank? Ejwa, ejwa. Għax ħadd dejjem kont nixtieq li nkun hekk. Waqt li wkoll qabel bdejna din l-intervista li inti minn dejjem kont tara l-trakkijiet jinbnew. Dejjem. Meta qed tgħidilna trakkijiet jinbnew. Spjega għal ftit għaliex mhux kulħadd jaf. Jiena għax peress li aħna x'in konna nispiċċaw mill-ħobs jingħu missieri kellna ta' brinkat raħal ġdid. U konna morru għandhom, nqattaw xi nofsija, tliet kwarti. U dejjem kont nara, daw ix-xarabanks jinbnew. Ilhom minn meta kelli 9 snin dieħlu ħireġ, jiġifieri kont narhom jinbnew, sa dattant anke t-trakk li kelli rajtu jinbena, imma ma nafx hekk hux ġejja. Jiġifieri meta qed tgħidilna rajtu jinbena, jiġifieri. Ikun jinbena l-body. Il-body. Il-body, għax ix-xasi ikun lest. Mbagħad jinbena l-body. Naf kollha kif kollha kemm il-wieħed u ħafna li saru għand ta' brinkat kollha ngħidhomlok. Kif inbnew? Kif inbnew? Il-Marija. Tajjeb. Mela, ejja nimxu pass pass mal-ġurnata tax-xufier issa. Mela. Il-ġurnata tax-xufier miex ħin kienet tibda? Il-ġurnata tax-xufier hija dak iż-żmien konna ma nsemmu xejn fil-ħamsa jekk imsek tal-ewwel tkun fejn tkun. Fil-ħamsa u nofs ikun kun tal-ewwel irrid inkun fuq il-venda. Barra li rrid uqom qabel biex immur fuq il-post u nagħmel. Mbagħad fl-għaxija hemm ċerta ħinijiet kienu twal sal 11 ta' bil-lejl. Ġurn minn ħamsa u nofs sa fil-ħodu. Ġurnata minn fil-ħodu sa fl-għaxija. Ġurnata ta' xufier hemmhekk kienet vera twila u batuta. Jiena nirringrazzja lil xufiera bħali. Li kienu jaħdmu msiek hemm dak il-ħinijiet kollha. Għax konna naħdmu dawk il-ħinijiet mhux bħallum. Illum bil-ħinijiet u daqshekk. Imma dak iż-żmien tagħmel ġurnata minn fil-ħodu sa fl-għaxija
ma tkunx l-għada xor. U tarġa tibdak mieni. Għax tarġa tibdak mieni. Ġili, titħol fil-sodda, għaskun kif jgħaddu ħamissijat, titarġa tqum. Għax jgħakum ma tlaħħaq xil-ħin. Jgħafi kun hemm ċitazzjoni, għax aħna meta konna fidejn il-pulizija, kena naqra disċiplina. Xiġifieri, senda xejn, meta x-xufira kien huwa rrasom biex niftehmu? Bħalma kont jiena. Bħalma kont inti. Iva. Fiex kien jidħol il-pulizija? Il-pulizija kienu, għax hemmhekk qabel il-belt kien hemm il-vagun ngħidulu, kienu kien hemm il-pulizija, u jgħidlu eżempju Ninu, eżempju ta' triħuna jgħid m'hemmx tal-ħamsa u nofs għax ma ġiex. Baqa' rieqet la Malti għax kien hawn ħafna kienu jibqgħu reqdin. Ew meta ma jkunx hemm ta' warajk jagħmel tal-ħamsa u nofs iktar faċli taqla ċitazzjoni. Ara jien meta kont inkun hekk jiena dretti ngħid jiena fil-għodu. Meta kont inkun anke bit-tielet, għal tal-ħamsa u nofs kont inkun hemm. Diġà. Ma tix taqla ċitazzjoni, tkun għadu qasra bdejt is-salib u taqla ċitazzjoni. Allura kont inkun hemm u min jaf kemm għamel tħinijiet ta' ħaddi għax jiena għal fil-għodu, bum. Sejf stata rosur. Tajba, tajba. Semmejt Leopold, għax ma rridx ninsa, mela, qed jinbena trakk, jinbena lest, se joħroġ fit-triq. Però qabel jew kien joħroġ fit-triq. Kien ikollu biex ngħidu hekk dik xi ħadd li jispezzjona ħjar. Żgur, żgur, żgur. Għax qabel aħna kif għatlek, konna fidejn il-pulizija d-depo la Maltija. Allura kien japplikaħ li għaw da trakk huwa lest jagħmel l-applikazzjoni tiegħu u l-maġġur ta' dak iż-żmien kien mbagħad jippreparah iġib 36 pulizija fihom irġiel joqogħdu bil-qiegħda u da trakk jibda jippruvah il-maġġur, isoqu l-maġġur. Biex hu jgħaddih mit-test qed tifhem itallgħu fejn irid jekk ma jitlax ċerta tlajja jgħidlek hawn mhux tajjeb. Allura kellna ħafna ħna affarijiet minn tal-pulizija kienu testijiet. Mbagħad jiġi jkejjilulek. Isibek eżempju dak li kelli jien kien fih 28 piet u 7 purzieri. Jekk iżibu 28 piet u 9 purzieri, hemm hekk waħda. Ma jgħaddiulekx. Allura biċċiet minnhom konna naqlawhom il-bumper. Allura mbagħad jiċkien, jittifem, jittifem, dejjem. Jittifem, mendejjem, mendejjem. Jow, mendejjem, mux, mendejjem, mux. Tajjem, tajjem. Wittoqol, wittoqol, eżempju, konna neħulom l-speru illa nżommu ġak fuqna, ma jista jkun ma konna nżommu ġej, biex ma jizenx ħafna, għax iktar minn 6 u 9 suq, ikun itqal ma jaddi u lekx. Jittifem, kienem ħafna liġi. Kienu tajbin. Kienu tajbin iktar mill-lum ħanejtek, jina dretti nejt. Konna taħt disċiplina. Meta konna fidejn il-pulizija konna taħt disċiplina. Anke qabel, jekk ma jsibekx bil-misċi lesta u l-qalsiet blum, skur, jaf it-tik ċitazzjoni. Ukoll. Żgur. Jew kellha jsibna bl-beretta, jiena laħaqt il-brieret ukoll. Il-beretta. Mela kellna il-beretta kienet bħal meta ngħidu tal-bandisti fuq bajda u bl-iswed. Kien kun għaddej. U jara l-polizija, jgħid dak il-lapurtaħ juhu n-numru. Juhu n-numru ta' trakk? Juhu n-numru ta' trakk, u jil-lapurtaħ n-il-fagum, għax jgħad blabaritta. Għax jgħad blabaritta? Mela. Disċiplina sabiħa f'kollox, vera? Dele, kien għaw id-disċiplina. Ninu, għet issemmi polizija u għet issemmi vagum. Issa, jiena vagum, nafu vagum ta' tren, għanejtek, għax jina tal-ferrovija. Xiexiexiexi fil il-vagum tal-polizija? Għax qabel l-antik, fl-antik ġifiri ta' tnejlek, kien hemm vagun għal tal-ferrovija, minn tal-ferrovija antik. Allura qabel ma kellhom dik il-kamra l-pulizija, kellhom dal-vagun. Mbagħad neħew il-vagun u għamlu kamra. Bekk baqa' jissejjaħ il-vagun tal-pulizija. Għax mbagħad għamlu kamra u mbagħad baqa' dik is-sistema li aħna ngħidulu l-vagun. Mhux hekk? U vagun kien fil-vagun. Vagun fil-fatt vagun imma mbagħad bnew il-kamra. Tajjeb, tajjeb. Ir-rotta tiegħek, ir-rotta tiegħek fejn kienet propjament? Jiena kont fuq ħaż-żabbar. Dejjem fuq ħaż-żabbar? Dejjem fuq ħaż-żabbar. Jiġifieri titlaq minn ħaż-żabbar? Minn ħaż-żabbar kienet ir-rotta dejjem għall-Belt jew għax-xajra jew għall-Witt Line, dik kienet ir-rotta ta' ħaż-żabbar. Ma jiġifieri qatt ma biddilt din ir-rotta u tgħid mort po' postijiet oħrajn?
ħana jidu għek, fizzmin, meta kienu s-16 il-kulur li kienaw, ma kienux, ma konix diploċ, konna minu ħazzabbar, minu fuq bormla, fuq bormla. Ettifja minu fuq il-żejtun, il-żejtun, min kien fuq il-gudja, gudja. Imma mbagħad meta fizzmin ġejna kumpanija wahda, kien għamlinna kumpanija wahda, bdejna mpartu. Jiena nippreferi eżempju lejha żebbuġ, jew nippreferi lemu, lieħor jippreferi pajjiż, u meta x'inti konna nħawdu bejnietna, nibdlu l-ġranet. M'inti kien hemm ħin ukoll li qatt li semmejt il-kelma tbatija. Tbatija fiex? Tbatija xufier ħa ngħidu hekk. Dak iż-żmien ħa ngħidu hekk. It-trakkijiet ta' dak iż-żmien ma kinux effiċjenti bħallum ħa ngħidu hekk. Illum it-talla tarbija timxi, ix-xarabanks li hawn issuqhom ej li għala. Għax kull m'għandha drive u reverse u gerijiet xejn, ma tibda xejn gerijiet illum. Steering ħafif ta' zokkor, imma dak iż-żmien konna għadna naqra lura aħna, batuti aħna konna naħdmu bl-affarijiet li jiġu mill-Ingilterra. Hekk kienu Frontex, hekk kienu Magna, u mbagħad għandek oħra. Kenna il-gearboxes li kenna ta' dak iż-żmien, ma konx bħallum tafas il-glaċ u tdaħħal gear. Meta tiġi inti biex tibdel il-gerijiet, titdejjem tagħti double clutch. Dejjem tittati double clutch, għax il-qiegħ ma tdaħlux gear. U trid inti trid li l-magna meta inti ħaddaħħal il-gear, inti il-magna titħallija tislowja ġieli biex ma tkunx irrefjata. Għax il-qiegħ ma tdaħħal gerijiet. Għax il-gearboxes li kien hawn l-antik nafuha u minu minnu bħali u minnu iktar għandu żmien iktar minni daw l-affarijiet kollha jiftakru. Eżatt, jien niftakar ix-xarabank dik il-magna quddiem dej drivers ħana tiegħu minnha. Riżgħum, dikha fis-sajf aħna x-xufiera aħna konna nbagħtu fis-sajf li għala. Dik il-magna ħdejk. Iva. Konna forsi neħħulhom il-bieba minn kien ineħħi l-bieba. Jew minn kellu l-windscreen tinfetaħ kien jiftaħa. Sakrifiċċju hu. Era l-passiġġieri kienu jkunu aħjar minni. Għax il-passiġġieri talat waħda ġeret il-ħġieġ għalhom. Talat l-oħra ġeret il-ħġieġ għalura. U mbagħad aħna u Malta dik il-biss li kellna il-ħġieġ. Għax issib. Min forsi kien ikellek tifla, tifel miegħek. Joħroġ idejh dik qiegħda kara. Dik qiegħda kara. Imma l-bqija n-nies kienu jieħdu r-ruħ. U iktar ma s-suq, iktar kien jgħaddi r-rieħ, għax qed jieħdu ġġeri ġġieġ għalfejn triq biex bħallu. Bil-kemm ngħidlek xi ħaġa mill-air condition kien dak iż-żmien. Għax aħna x-xarabanks hawnhekk li kienu jinbnew għandhom is-saqaf tagħhom oħxon ngħidli kif. Is-saqaf tagħhom kienu jagħmluh injam. Zeta. Mbagħad kien ikollu l-luna ngħidula luna kienet hija sanċerata. Mbagħad taħt kienu ikun miksi bil-pjanċa. U tarġa kienu jagħmlu l-formajka flok iż-żaba. Jagħmlu l-pjanċa u jagħmlu l-formajka. U s-saqaf kien ikun oħxor u b'saħħtu. Ma kienx hemm misħana. Qed tifhem affarijiet hekk. Imma fejn jidħol għandi kurżità. X'in niftakarhom imma mhux niftakarhom ħalma niftakarhom inti. Fejn jidħol temp? Kienet tkun xi problema? Fejn jidħol temp ta' mal-temp pereżempju. Fuq it-temp, speċjalment tkun ix-xita, jew tkun in-nidja, kont tara fis-suq iktar ejli għala, għax l-art tkun tiżlo. Dejjem titħaddem moħħok. Jiena niżik ħajl alla, accident qatt ma kelli, u soq trakkijiet tal-xarabanks, u soq trakkijiet tal-kaxxa għax jilli għana tiegħi. Meta qed tgħid tal-kaxxa, trakkijiet tal-kaxxa. Jien soq trakkijiet tal-kaxxa u soq xarabank qatt ma kelli accident. Imma tittara fis-suq, dan anke l-lum, ikollok xi kollok tittara fis-suq. Dejjem moħħok qed ikun. U mbagħad għandek oħra. Tinsix li għandek min tal-inqas ikollok 26 passiġġier. Jekk ma jkollokx l-10 bil-wiefa, dejjem trid ikun moħħok hemm. Ġieli kun ikun hemm, jiena niftakar x-xarabank l-antiki, illi ġieli kienu kollok nisanka fuq l-istaffa. Ejwa, għax. Ħanejla għadda, ġieli kont tgħidilhom eżempju fulab u tallani, meta ma jkunux li tal-għawlek xorta, allura mbattu. Ġifieri, Lura Fiz-Zmien kienet tgħaddi il-ħaġa li jkollok in-nies fuq l-istaffa? Ma kienx tgħaddi, ma kienux jieħdu pjeċi, dak iż-żmien kienu il-kondittur ħajoqgħod fuq l-istaffa,
Għax dak iż-żmien għall-kondittur l-Maltija l-kondittur. Ġraw eksidenti li mietu l-kondittura ta'. Jien naf bit-tlieta. Li kondittura waqgħu u baqgħu tal-post. Ġifri ħażin, l-istaffa ħażin. Il-bieba dejjem bieba. Esku. Aħjaru. Imma fil-xerbank l-antika kien hemm bibin le? Fl-antika qatt ma konna qatt ma kelli anki jiena ftieħ jiġifier qatt ma kienet bieba. Imma mbagħad bdew jivvintaw hekk insomma. U bieba dejjem aħjaru. Mhux hekk. Ninnu, kemm qatt li dom tissuq il-xerbank inti? Jiena għamilt 20 sena bih. 20 sena. 20 sena. Daw l-20 sena. Ma jistax ikolli ma kienx hemm xi praspura. Praspura dejjem mhux. M'hemm xi waħda li bqajt tiftakara? Ma tantx ta' xi naħa ngħidlek kien dawn l-affarijiet kont noqgħod attenti. Kien hemm min jagħmel b'saparta għax nitħattu kollox. Kien hemm it-tajjeb u kien hemm il-ħażin. Dejjem. Dejjem f'kull inkwa xogħol. Imma jiena dejjem qatt attent li dawn l-affarijiet ndaħħak in-nisbija la Maltija qatt ma għamilthom. Jena kien ir-raġuna. Jena nista' ngħidlek. Laqgħat ma' l-eċitazzjoni. Darba kien hemm pulizija tat-traffik dak iż-żmien. U lill-pulizija sħabu wasluli, għallhom kif ta' triqgħuna ngħid qatt mar nexxi l-inteċitazzjoni. Proset. Imma mbagħad taf x'għamel li għamel li nażba. Insirtani għaddej bin-numru ta' quddiem kien tajjeb. Destination ta' fej kont. Eżempju, Birkirkara konna ikenna 71, mbagħad il-Korintja konna nagħmluha 74. U jiena l-ħefa għamilta 74 u wara ma bdinniex għax kellna destination wara. Insibu jistennieni ġi warajja bil-mutur. Ral destination ta' quddiem ma taqbelx ma ta' wara, indunajt bih, dort minn Sarrija. Insibu jaqaf fejn il-venta ta' Birkirkara l-belt, għalli x-numru għandek wara? Għetlu 74, jinġej mis 74. Għalli taħseb, għetlu 74, għandi jina għetlu, jina għandek nejlu 74, għax kelli 74 qoddim naf. Jina ta' wara kont naf, drettini. U ta' n-eċitazzjoni. Għallu mill n-eċċieli, kamili għaw n-eċitazzjoni. Għax jina fejn kont nista. Tevitom. Il-pubbliku, Ninu, kif kien, kien juri rispett li xufir? Kienaw ħafna. Kienaw ħafna min jirrespettana. U kienaw min ma jirrespettax. Kienaw min ikun jizel jajlek thank you driver. Jew jina kelli redentur fit-trak. Kelli redentur qoddim. U ġili kont insib xi waħda, jew xi wieħed. Kien jgħidli proset driver, nejlu għal xija ilja x'għandek ir-redentur. Kont nejlu hija dak irriduh magħna aħna. Dak Alla ħars ma jkunx hemm hu għax kieku ma nagħmlu xejn. Ekku, ekku. Nixtieq ngħidlek kelma fis-sens li ġieli anke l-ġurnata tal-lum għadek tismagħha, però jiena niftakara ħafna aktar għax il-ġurnata tal-lum huża aktar il-karozza tiegħi tajjeb. In-nies illi għajdu l-pubbliku għax-xufiera tal-xarabank, daw in-nies ma uxar minnu. Kienet weġġa l-kelma? Tweġġani, jifimni, għax palma dejjem nitħattu, ma l-ħażin dejjem jħal it-tajjeb. Jena dretti ngħid. Jena kont naħdem, niżik ħajlalla kif għandi naħdem. Qatt ma kelli ħafna kwistjonijiet id-dretti ngħid. Imma ma kien ikun hawn min jikkessaħ minnu kien xufier bħali. Għadan nissib minn kollox. Anki l-lum nissibu. Dawna għadajja, mux. Kwalunkwa xogħol irid. Kwalunkwa xogħol, kwalunkwa. Però naħseb inti taqbel miegħu manka naħseb it-telespettaturi se. Maħniex soġġa. Perfett. Maħniex jiena l-ewwel wieħed m'iniex perfett, jiena bniedem bħal ħadd ieħor. Nista' niżbalja. Imma jiena dejjem moħħi qatt ma għamilt kummedji. Anki kont ma missieri bil-ħobs fejn nistgħu nirranġaw. Mun jaf kem ħabbad bibien u mortant in-nies u jħallu li l-antriporta miftuħa nħallilhom il-ħobs u noħroġ jisuqgħad ma kien xejn. Ma kont issib wieħed, flok
Jiftaħu jħallila l-ħobsi u tela xaħġa. U daw ġuddu. Kollox issib. Iġifieri għalhekk qed ngħid minn dejjem issib. Anki kien hawn xufiera li tuhom il-bqija ħażin apposta, speċjalment lit-turisti. Għada ssir. Għada ssir. Għalkemm illum, iktar ħażin. Ma dak iż-żmiena jien qed ngħid li x-xufiera mhix kollha tajbin u qasuma kollha ħżiena. Jiena għax għandek titla' miegħa inti u nipprova nfottik fil-bqija. Għalfejn. Jena b'da sekun billu noħodlok to sensin, għansir sinju. Kemm importanti, Ninu, kemm importanti li ix-xogħol ta' xufira huwa missjoni bħal kolonkwa xogħol oħra. Missjoni, jena għalija missjoni. Hija missjoni. Missjoni. Kemm importanti il-dedikazzjoni li tħobbu ix-xogħol, għax jien naħseb taqbel milli ix-xogħol jekk tħobbu ma tagħtix każ jisek. Sejjer la u sejjer lem, mhux venda la u xum rotta lem. Jiġri ir-rispett bejn ix-xufier u l-pubbliku tajjeb u viċi versa. Jiena ħanejlek, ix-xogħol dan la tkun qed taħdem, ix-xogħol tkun tħobbu. Kelli trak jiena irħobbu daqs li kieku nħobb wieħed tal-familja. Allura jiena qed nħobb pjaċir naħdem, u qed nħobb pjaċir bit-trak. Għax jiena trak jiena għalija kien il-mara tiegħi. Ġatti li darbuħ dan. Tifin. U tant kien iħobbu trak illi kif qed intaraw emozzjona ruħu. Kemm xi ħaġa sabiħa qed noħu gost nara kek. Mhux kattiverija ta'. Imma il għaliex kemm hi vera verità illi meta bniedem iħobb ix-xogħol li jkun qed jagħmel, Ninu t-trak kien qed itjeħ dak li kien meħtieġ għax-xogħol tiegħu. Għamil għamil trid issir tħobbu. Jiena l-ewwel net jiena ġuvni. Jiena ġuvni. U jiena dak id-dilizzju tiegħi kien. Jiena id-dilizzju tiegħi jittrak kien u għandi karozza Amerikana. Dika kont inżomma għal darba l-ħadd u trak naħdem bih, però dejjem pinna. M'għandix dubju. Dejjem pinna nadif u jekk kuna nadif it-trak nadif jien. U kont nil-bessura ta' nies, kien hawn xufiera jilbsu. Bir-rispett kollu, ma kinux jilbsu. Adattat. Għax aħna konna nrikbu lil kulħadd. Ħarrikbu soru, ħarrikbu qassis, ħarrikbu avukat, ħarrikbu mara tad-dar, ħarrikbu raġel tax-xogħol. Ħarrikbu l-kulħadd. Allora qudiem in-nies. Titmur ta' nies. Jiena dik aħna dik dejjem qiegħda fina. Jien anki kont qed ngħidlek ma' missieri bil-ħobs. Nies indaf, tajjeb, ma kenniex ħmiġ, id-dritti ngħid, għax aħna rridu nagħtu is-sodisfazzjon il dak li jkun. Tajjeb irridu nkun indaf. N-nies tixbidhom meta jkun indaf. Jien anki kien qed titla' waħda miegħi, eżempju, kien ikollha tifel, eżempju tal-aq jimxi. U kien qed ħallih fuq is-sit bil-wieqfa. Da t-tifel, mela mhix għall-belt kollu. U bad tiġi tħallihulek bil-wifqa fuq is-sit. Kont ngħidu la sinjura kjoġ bogżommu naqra fuqek jew għamlu bil-qiegħda. Ma tħallihx fuq is-sit. Għax għandek tiġi inti tkun libsa pulit u tlaqgħet il-ħmiġ taż-żarbun tat-tifel. Ninu, wasalna biex ngħidu hekk fit-tmiem ta' din l-intervista il-għaliex il-ħin. Dejjem jgħaddi u ma jistenna l-ħadd li nixtieq minn għandek hu messaġġ lix-xufiera tal-lum u messaġġ il-pubbliku li jużaw tal-linja tal-lum. Jiena ngħaddi l-messaġġ lill-poplu li apprezzaw lil dak ix-xufier li qed jaħdem fuq ix-xarabank. Għax ma jkunu xumma ma tista' tagħmel xejn u dawk imsieken tittajdilhom it-traffik li hawn illum ibatu iktar milli kont imbati jiena dritti ngħid. It-traffik ta' dak iż-żmien li kont jien bix-xarabank li 30 sena ilu kont bix-xarabank u issa ili 30 sena maqtuħ. Illum il-ġurnata kiber it-traffik. Kon ġiġa beda jibda jikber it-traffik dak iż-żmien aħseb wara llum. Jien għandi xufiera minn tal-lum fuq il-linja li miegħu jġew u gorru msieken għal jagħmlu li ngħid
najew, namil lom għandkom raġun. Għax il-lum, il-trafik li għaw, tiqaf ta' għal kemm huma automatik, huma ta' tzokkor, imma moħħok jeja. Aħna moħħna kien jeja. Jiena meta kont nagħmel tliet ijiem xogħol wara xulxin, tgħid li x'aħdem ġurnata oħra, għax moħħ kien jitla. Jemm id-dum dan naqra moħħ li kien ikollok. U hekk ix-xufiera tal-lum, għax ix-xufiera tal-lum vera għandhom trakkijiet li suqhom tfal żar, imma it-traffik li jgħu. Imsieken, imsieken. Jiena drettin, għax jiena naf minn xiex għaddejt. Aħna konna nbagħtu dak iż-żmien, għax dak iż-żmien ma kanx kellna biex naħdmu bit-trakkijiet bħal tal-lum. Imma l-lum għandhom trakkijiet li kifet ngħidlek, isuqhom tarbija. Imma għandhom it-traffik. U tdejjem trid tħaddem moħħok. Il-messaġġ tiegħek għax-xufiera partikolari. Nawguralhom li jieħdu paċenzja u nawguralhom li jaħmu iktar milli jmissom. Ninu, jina se nirringrazzjak f'isem it-tim kollu ta' programm Lura Fiz-Zmien. Grazzi li għal darba oħra, mhux darba jew tnejn ġejna hawnhekk ħdejk aħna, tilqana dejjem, tilqana b'mod verament sabiħ, kemm inti kif ukoll oħtok. Grazzi mill-qalb, tajjeb u jina naħseb li issa jina u inti se nagħlqu l-intervista. Però settina dawra ħelwa ħelwa biex il-telespettaturi tagħna jerġgħu jgawdu u jsegwu il-delizzju sabiħ tiegħek u anke iġeddu l-memorji tax-xeraba. Jiena hawnhekk għandi ħafna li ġeddet il-memorja. Jiena Margaret nirringrazzja lilek tal-istedina l-istedintuni u nirringrazzja l-Pol Galja tal-li jieħu paċenzja bija. Ekku. Nirringrazzjaw ħafna mill-ġdid lil-Ninu kif ukoll lil-Oħtu li laqgħuna ġewwa darhom. Minn hawnhekk jiena se nagħti l-linja minħatt għalxin għal Ġo ħalluqa fl-istudio tagħna. Album ritratti, Lura Fiz-Zmien. Lura Fiz-Zmien, pajjiż motieħor, milli nafien. Milli nafien, tilħaq dak miegħu bla ma trid. U kemm nixtieq imħara l-ftit li jerġa' dak iż-żmien mill-ġdid. Li jerġa' dak iż-żmien mill-ġdid. Grazzi Margaret, grazzi Ninu, grazzi Ġuża tal-mod kif tilqawna meta niġu ġewwa darkom għal xi intervista bħal din. Margaret, iż-żewġ intervisti tal-lum żgur li nislu u ġabu tant memorji żgħir lill-ammont ta' nies. Żgur li ġabu dik id-tbissima, tbissima u nostalġija. Jista' jkun li anki kien hemm min ġabulu xidema, ħaddejja. Il-program tagħna wasal fl-aħħar tiegħu għallum, però qabel ma nagħlaq, xi nfakkarkom ir-ripetizzjoni ta' dan il-programm terġa' tidher għada l-erba, l-erba u nofs ta' wara l-ofsinhar u nhar it-tnejn fid-disa ta' filgħodu. Jiena ma baqali xejn ħlief illi f'isem dawk kollha li taw il-kontribut għal dan il-programm. Nirringrazzjakom, insalmilkom u ngħidilkom saħħa. Iż-żmien mill-ġdid. Album ritratti, Lura Fiz-Zmien. Lura Fiz-Zmien, pajjiż motieħor, milli nafien. Milli nafien, tilħaq dak miegħu bla ma trid. U kemm nixtieq imħara l-ftit li
ċa dak iż-żmien mill-ġdid. Li jerġa' dak iż-żmien mill-ġdid.